Is-sentenza fil-konfront ta' Austin Mallia li 2 fil-għaxija nstabħati b'7 voti kontra 2 fil-ġuri dwar akkużi ta' traffikar u possess aggravat ta' 53 kg droga mistennija tingħata t-tlieta li ġej. Dan wara li l-imħallef Consuelo Sherry Herrera 3 filgħodu bdiet tisma' sottomissjonijiet dwar il-pena bil-prosekuzzjoni wkoll tressaq kopja ta' messaġġ li tellet fuq Facebook oħt Mallia fejn allegat li l-ġuri kien korrott u manipulat għax skonta il-ġurati kienu mqarqin bħalma kien huwa. Il-prosekuzzjoni sostniet li tali dikjarazzjoni l-lingwaġġ użat inaqqas ir-rispett lejn il-qorti. Min-naħa tagħha d-difiża argumentat li hi wkoll ġiet attakkata mill-prosekuzzjoni u se tkun qed tressaq xi xhieda f'dan ir-rigward. Wara dawn l-iżviluppi l-imħallef Sherry Herrera talbet lill pulizija tinvestiga l-kumment u ddiferiet is-sentenza għal ġimgħa d-dieħla. Octavian Viorel Piticajru Rumen ġie kkundannat 17-il sena ħabs u multa ta' 23,000 euro wara li ammetta li prova jdaħħal f'pajjiżna 15 kilo kokaina bil-katamaran. Il-każ imur lura l-2024 meta uffiċjali ta' dwana u l-pulizija waqfu vettura li kienet niżlet minn fuq il-katamaran mal-wasla tiegħu minn Pozzallo fi Sqallija. Hawn saru diversi ispezzjonijiet inklużi b'magna tal-X-ray u l-klib ta' dwana. Wara suspett il-vettura ġiet żarmata u hawn insabet il-kwantità kbira ta' droga moħbija. Ir-raġel kellu jgħaddi ġuri iżda kien hemm qbil bejn il-prosekuzzjoni u d-difiża li jingħata l-pena ta' 17-il sena ħabs. Il-ftehim intlaqa mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera li minn barra l-kundanna ir-Rumen ukoll ġie ordnat iħallas kważi 6,000 euro fi spejjeż tal-qorti. Resqin lejn tmiemhom il-proċeduri fil-konfront ta' żewġ kontratturi li qed jiffaċċjaw akkużi brabta mal-mewt traġika ta' Mirjam Paċ li mietet mirduma f'dara stess fl-2020. It-traġedja seħħet meta ġarraf bini waqt li kienet isir xogħol ta' tħaffir f'sit biswit id-dar tal-vittma fit-triq Joseph Abella Skolaro fil-Ħamrun. Iż-żewġ kontratturi Ludwig Dimek u Nikola Spiteri ma kinux ammettew l-akkużi kontrihom brabta mal-każ. Bl-Avukat Ġenerali toħroġ kliet qatt ta' akkużi biex jgħaddu ġuri. Dawn jikkonsistu f'omiċidju involontarju, ħsara involontarja fid-dar tal-Kopja Paċ u nuqqas ta' osservanza tar-regolamenti tal-bini. Il-qorti preseduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera semmet it-trattazzjoni tal-eċċezzjonijiet taż-żewġ kontratturi u ċaħdithom kollha għajra l waħda minn Nikola Spiteri biex jitneħħew xi dokumenti li m'għandhomx jaqsmu mal-każ. L-imħallef ordinat li l-kawża tiġi differita sakemm ikun magħruf l-eżitu tal-appell li jistgħu jresqu l-partijiet skont il-liġi. Brabta mal-każ kienu diġà tressqu l-qorti żewġ periti l-instabu ħatja tal-akkużi miġġuba kontrihom u fl-2021 il-Maġistrat Joe Mifsud kien ikkundannhom multa u xogħol fil-komunità għalkemm wara l-appell tnaqsulhom ukoll għal sentenzi sospiżi.